Il-lejl tajjeb nilqakom għal program Arena. L-ekonomija u l-finanzi tal-pajjiż joħorġu diversi rapporti, ħarġu wkoll rapporti riċentement f'temp ta' ftit żmien jiem. Temp ta' ftit jiem ħarġu mal-ħames rapporti li janalizzaw l-ekonomija u l-finanzi ta' pajjiżna, però dawn ir-rapporti xi jfissru dak li ser nippruvaw nispjegaw aktar milli xi jfissru dawn ir-rapporti, xi jfissru b'mod tanġibbli għall-familji u n-negozji Maltin. Arena jibdawn. Nsemmilkom u nħeġġixkom tagħmlu kummenti tagħkom billi tibgħatu email fuq arena@one.com.mt jew tidħlu fil-Facebook page tagħna Arena on One. Morna l-bel, tistaqsejna lin-nies kif jaħsbu li sejjer il-pajjiż u x'jolqot l-aktar lilhom. Naraw flimkien x'qalulna. Kif taħseb illi sejjer il-pajjiż? Tajjeb ħafna. Sejjer ħafna tajjeb f'kollox. Gergel minn irid, għax dal-gvern laqgħet kulħadd. Kontijiet, raħħas kollox, kemm jista' jkun raħħas meta kollox tabru fors. U x'jolqotok l-iktar fil-ħajja? Vjaġġar u li qed jieħdu ħsieb il-pajjiż iżommu l-proprjetà jerġgħu jirverbexxjaw għajżhom huwa tradizzjonali Malti. Kif taħseb li sejjer il-pajjiż? L-ekonomi. Tajjeb hi. Ma jonqosna xejn. U x'jolqotok li? X'jolqotok l-iktar lilek? Missa roħu siddawlu, għedin sew. Il-finanza għasib tajbinu. U l-ekonomija? L-ekonomija tajba. U kontijiet, per pensjoni ma tanġija tajba, aħna. Le bħala pajjiż, sejjer, mux ħażinu. Il-korozzi ma don fi ġiħan ispiċċaw b'nġub tal-linja kważi kważi. Taħseb li sejjer tajja fil-pajjiż, l-ekonomija tal-pajjiż, kif taħseb li sejjer? Osni femjina f'dawlu forri, tajja ma nitkellem xej. L-ekonomija sejra tajba imma l-poplu fih. U x'jaffettwakom l-iktar lilkom? Aħna l-pensjoni tal-qamel qed. U x'jaffettwakom l-iktar lilkom fil-ħajja kuljum? L-għoli tal-ħajja forsi. Taħseb li sejjer tajja fil-pajjiż rigward l-ekonomija? Iva ħafna. U x'jaffettwakom l-iktar lilkom? Kif naqbad ngħid, standard of living hu ifhimni il-mod kif insomma affettwana ħażin fil-bini. Alright, għax il-prezzijiet telgħu eżaġerat. Però bħala turizmu u affarijiet oħra inħossni li sejrin tajjeb hu. Businesses ħanejtek reġa għam naqra fuq saqajhu. Mela, dawlu rrim effett. Ġifieri ġej tajjeb. Għaddawlu l-mara zgur, zgur raħaz. Qabel kien jiġini. Għanna imħafna il-pajis, jgħat miex tajjeb ħafna il-qoddim. Għabel kien jgħamxiet u law, għat, fimni, motiħor, l-ġladdur il-rot għanduru maħħa. Fimni, direttament, bħala governance naħseb li sejjer tajjeb. Kiko Standards & Poor's u Fitch, kost għaw. Ma tantx jiena speċi mitħla tal-ċejdulu għaw tal-ekonomija, imma jekk daw qed jirrejtjaw ma professjonisti biex jirrejtjaw dawn l-affarijiet, nimmaġina sejjer tajjeb. U x'affettwakom l-iktar? Mis-saħħa, l-edukazzjoni, ovvjament bit-tfal dejjem l-edukazzjoni huwa importanti u s-saħħa huwa primarja, l-iżjed ħaġa primarja fis-saħħa. Li jolqot lili naħseb li tajjeb. U x'affettwakom l-iktar lilkom? Ifhimni xogħol għandna. Fruz, għanna jġifiri mux jgħanna ma neħxu tajjeb. Jiena ħadxi zidiet affarijiet personali. Ximbat imċerti affarijiet, s-sussiġu fuq il-maskla tal- per eżempju, noqorb il-maskla. Bija daw l-ilma, xkollom u l-isptar, ġeħlaw ħieġa l-isptar ma ħalla xeju. Int kif inti għaddej eżempju? Laħazin u għastajjeb. Għajt, bħal ti għafni xoħol, tiġi differenti, jettifem. Il-traffiku. Jiena najtalija inħossni tajjeb ħafna. Għax naqsunna t-taxxa tal-pensjoni. Ma nafx m'għandi ngerger minn xejn. Grazzi ġimgħa. Kuntent ħafna. Il-pajjiż sejra tajjeb jimiex isew kollox l-ekonomija sejra tajjeb ħafna, xogħlijiet. U x'affettwak l-iktar fil-ħajja? Fimni, jiena pensjonant. Niżuħ ħalla għaddej mhux ħażin,
pensjoni qed tiżied dejjem. Għandna bżonn nkunu aħjaru. Pensjoni, l-oli tal-ħajja kollox, u hemm ħafna affarijiet iżjiena li jistgħu jitranġaw. Tajjeb, dejjem tittoqgħod bil-għaqal biex tgħinni speċjalment jiena mami biex tgħinni l-familja. Ma jistax ikun aħjar milli sejjer. Mhix kollox hekk raħas id-daħ raħasal kulħadd. Jiena fejqat kont nobsor li meta kont naħdem fi żmieni, all right? Għaddew daw is-snin kollha u jerġa' jaħseb fik biex itik xi ħaġa minn tal-bolo li tkun ħallas. Dik raqas kont noħlo ma jien. U la jien ulwaqas minn kien hemm fil-gvern qabel. Nfhemni hu hemm affarijiet pożittivi u affarijiet negattivi. Aħna pensjonanti u pensjoni u li kien insomma l-ħajja wkoll. Ma tajjeb sejrin. L-affarijiet jew tal-familja hux. Bħal taxxi u hekk u prezzijiet. Kif taħseb li sejjer il-pajjiż? Taħseb li sewwa sejjer jien. Mhux jew taf l-iktar lilek. Eh, qollilna naqra l-pensjoni hu. U raħsu l-kontijiet ta' dawl u l-ilma, qabel konna nħarsu ħafna. Ġilu qas kien ikolli minn fejn nħarsu. Issa nagħtu kolli minn fejn nħarsu hekk. Ħażin għall-ar. La tajjeb qas ħażin. Taqgħa jkun tajjeb u taqgħa jkun ħażin hu. Child care slaqtuni ħafna x'għandi n-neputi imur fuq het minnhom. Sewwa dik qabilt ħafna magħha. Hemm ħafna affarijiet li ma taqbilx magħhom u skont xi joltoqgħu fil-ħajja. Dak kien Vox Pop kemm xejn twilu, għamilni twila apposta sabiex ngħidu naqra cross-section ta' x'qed jaħsbu n-nies għax ħafna drabi joħorġu r-rapporti forsi jitkellmu fuqhom il-politiċi b'mod pożittiv u b'mod negattiv, iżda x'ikunu qed jaħsbu x'inhu importanti għan-nies tkun storja oħra. Aħna għandna panel sabiex niddiskutu ma' fuq dawn l-affarijiet, għandna lil Steve McCarthy, Sergio Mallia, Joseph Buġeja mill-General Workers Union kif ukoll il-Joe Gerada. Ser jiġi ukoll il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna, però illum kien hemm il-voti fil-Parlament, dan il-programm l-erba meta jkun hemm il-Parlament, u ovvjament ġieli jiddawru naqra però qiegħed fitri u ikollna ċans nitkellmu wkoll mill-Ministru. Ħanibda bil-panel hawnhekk għandna min jaħdem fl-aspett soċjali, għandna lil Steve Housing jaħdem, għandna lil Joe wkoll jaħdem mill-aspett soċjali, Sergio ex ġurnalist u opinjonista, u għandna il Josef Buġeja min-naħa tal-ħaddiema wkoll ikollna xi Skype calls ukoll issa. Hemmhekk smajna n-nies, ħanibdew bin-nies xi ħossu. Ħafna minnhom jgħidulek orajt sejrin tajjeb jekk nieħdu cross section imma mbagħad tiskanta xjolqothom. Hemm min jgħidlek il-kontijiet tad-dawlu l-ilm, hemm min jgħidlek pensjoniet, hemm min jgħidlek traffiku, hemm min jgħidlek ivvjaġġar il-proprjetà li qed tola, ikkontu sorpriżi jentom daw xtazbu li jolqot l-aktar in-nisi. Ma kont sorpriż, fil-fat il-rapporti li semmejt Ramona huwa ċertifikat ta' kif huma sejrin in-nies. Ġifieri mhux ir-rapporti jagħmlu l-ekonomija imma x'qed iħossu n-nies. Ir-rapporti li hemm hemmhekk u l-istatistika li toħroġ hija riżultat eżattament ta' akademiku ta' x'qed iħossu daw in-nies. Fil-fatt il-riżultati kollha li tal-ekonomija bħalissa hija bħal ma taf inti li sejra tajba. U dim naraw ukoll fid-dettall għax fihom ir-rapporti. Ifimni tista' nista' ngħidlek mill-aspett tekniku, jiġifieri pereżempju meta tara tkabbir ekonomiku ta' 8% u 7% hija ammont kabbir enormi, jiġifieri il fuq sew milli qed jiġri fl-Unjoni Ewropea. U dan huwa riżultat Ramona ta' deċiżjonijiet li fl-opinjoni tiegħi li jittieħdu qisu da' 3 snin, 4 snin ilu. Fej fl-opinjoni tiegħi kien li l-gvern kien kuraġġuż biżejjed li juhu deċiżjonijiet riskjużi li kellu mentalità li jiena naqbel ħafna magħha hija ta' pro business, tifhimni, u aċċan u iger ħafna li jġib l-investiment lejn Malta. Akkosta kollox, akkosta kritika, akkosta diffikultajiet, jien qed ngħid primarjament għal deċiżjonijiet ta' l-iskema ta' residenza, qed ngħidlek għal l-investiment fuq l-università li hemm u l-investiment li qed jiġi fis-saħħa. Dawn kollha f'daqqa jekk toħodhom għandek riskju tad-deċiżjonijiet li qed tieħu, imma jidher ir-riżultati li qed ikollna bħalissa huwa riżultat tajjeb li dawn id-deċiżjonijiet bir-riski li ġorru magħhom kellhom
eżitu pozittiv ħafna u il-riżultati tajbin li hemm fl-istatistika li qed tidher fl-istatistika hija riżultat ta' x'qed iħossu n-nies hemm barra. Sergio, rid ikun ta' intervjeni. Jiena ovvjament in-nies dejjem tolqodhom personali kif qalu xi wħud minnhom. Inti flima stadju tal-ħajja tinsab jekk intix student l-università jew inkella għadek żagħżugħ jew inkella għadek kif tiżżewweġ, jiġifieri jiddependi jew kienx tix mezz-età jew inkella anzjan. Dan kollu fil-fażijiet tal-ħajja as we speak l-ekonomija tal-pajjiż jiġifieri kif qed iddur ir-rota u kif qalulna joltok b'mod partikolari skont flima saf tkun. Il-rapporti juħat ma jistajġ ħat huma ġifiri rapporti ekonomiċi juru li għanna tkabbir kien ta' 7-8% fl-ewwel 3 snin tal-gvern minħabba anka u jitlu fid-dettall is-sejġi anka l-Ministru li ħafna l-uffiċjali tal-Ministeru tiegħu jkunu qed jgħinu biex jagħmlu dawn l-istudji akademiċi u l-istħarriġ. Biss ovvjament illum il-ġurnata kendlek il-one-offs tal-proġett kbir tal-enerġija, ġifieri il-power station tal-gas li inġettat numru ta' miljuni fl-ekonomija Maltija li qed jinħassu anka fit-tkabbir illum il-ġurnata. Kellek rating ukoll minn Standard & Poor's riċentament. 100% għandek ukoll issa jgħidlek li l-ekonomija qed tikber u qed tiġġenera minħabba l-fatt li għandek iktar konsum. Issa id-differenza huwa għax inti tittar anka biex tanalizza l-ekonomija l-istħarriġ ekonomiku għandu ħafna faċċati. Ħafna faċċati minħabba l-fatt li għalkemm huma l-istatistika huma pożittivi ħafna, tittara min qed ikun il-konsumatur, min qed jikkonsma l-iktar. Jiġifieri għandna smajna nies li għandhom jgħidulek li l-pensjoni hija baxxa pereżempju. Jiġifieri jekk għandna il-pensjonanti kemm għandna pensjonanti. Ma dawnna ċ-ċifri nistgħu nqablu ċifri li ħarġu fit-22 ta' Settembru li għadda min-naħa tal-NSO li qabel jew jistħarreġ l-standard of living tal-Maltin, jiġifieri u dwar id-dħul li għandek li jgħidlek li it-threshold l-inqas wieħed ta' flus fl-idejn li huwa ta' madwar 8,000 euro meta tqabbel il-medja u l-average għandna 69,000 ruħ li jaqalgħu inqas minn dak it-threshold. Jiġifieri dawn huma wkoll Maltin. Jiġifieri min qed jikkonsma huwa jiena nagħlaq da biex nagħti tittara kemm x'gap bejn min huwa s-senjur jew inkella qed isir iktar senjur u min huwa baqa' fl-istess livell li jew ogħla ftit għaliex l-ekonomija turik li qed jogħla ftit, imma ogħla bl-istess livell u naħseb hemmhekk biex nagħmlu diskussjoni serja inkunu rridu ngħidu imbagħad jiġġudika t-telespettatur li qed jarana nagħtu l-faċċati kollha. Ma bla dubju ta' xejn l-ekonomija iva mill-istatistika li għandna hija tidher li mixja l-qudiem. Eħe, u kien propju fuq iktar il-qudiem kif qed ilkom ħa naraw lista tar-rapporti li ħarġu u x'fihom dawn ir-rapporti iktar il-qudiem. Wieħed minnhom jgħid ukoll li l-Maltin meta kkumparat ma' nies fil-kumplement tal-Unjoni Ewropea għandhom iktar flus fil-but huma, però din il-mistoqsija interessanti ħafna li għamel Sergio. U Josef, inti u anki Joe, bħala persuni li intom ikolkom ħafna kuntatti ma' familja u ma' ħaddiema, eħe, qed tinħalaq il-fatt li qed tikber l-ekonomija, qed jinħalaq distakk iktar bejn in-nies li huma s-sinjuri u n-nies il-fqar, għax xi kultant il-ħmar il-makus ikompli dura li ħid-dubbien kif jgħidu. U n-nies li huma. Inti għandek setturi tal-ekonomija, l-ekonomija tikber. Issa, meta taqbad tanalizzana l-ekonomija u tara kif qed tikber li ma' setturi qed jikbru, hemm setturi qed jikbru u hemm setturi oħrajn li mhumiex jikbru daqshekk fas daqskemm qed jikbru l-oħrajn. Allura d-disparità tikber. Eħe, però bħalissa qed jiġu maħdumin u diskussi diversi temi biex jgħinu faċċiex differenti tas-soċjetà. Jifri aħna bħala ġewwa kazzjoni jien kontinwament għaddejjem biftejn kollettiv wieħed wara ieħor tiddiskuti. Ti preżenta anti l-ħaddiema, ġili jaċċettawhom, l-ħaddiema ġili ma jaċċettawhom, xi l-ħaddiema, però għandna ritmu għaddej għax l-imprenditur qed jgħidlek isma'
ejjan, iddiskutu, niftemu, u mmexxu. Għax għandu x-xogħol. Jifri x-xogħol qed jikkrea dan il-ġid komuni. Issa mbagħad għandek il-faxex tax-xogħol prekarju. Li qed jiġi ttekiljat imma jeħtieġ li anki fil-privat jiġi ttekiljat. Għax hemmhekk il-pagi mhumiex jigru u bħalissa sħab soċjali għaddejjin f'diskussjoni sħiħa biex tiżdied il-minimum wage u jiżdiedu il-pagi. Mhux tal-minimum wage biss. U hemm commitment li ssir din id-diskussjoni. Eżatt, u ta' dawk ta' tħulbax għax mhux jiżdiedu. Daqs kemm jiżdiedu pagi oħrajn, u l-disparità tikber. Aħna fejn ikun hemm ftehim kollettiv, il-pagi tal-ġurnalisti jkunu kollha gwali. Pero fejn ma jkunx hemm ftehim kollettiv, jista' jkun hemm li jingħataw pagi differenti. Mhux biss bejn mara u raġel, ma bejn raġel u raġel jew mara u mara, jifri d-disparità tikber. U d-disparità tikber ukoll bejn minu fil-baxx u minu fil-għoli. Issa, pero mhux daqshekk biss, semmew il-pensjonanti li qed jiżdiedu. Inti għandek il-pensjoni kontributorja, għandek il-pensjoni mhux kontributorja. Jifri hemmhekk għandek faxxa x'oħra ta' nies li huma ifqar minn dawk tal-paga minima li qed jiġu indirizzati wkoll. Jifri għandek il-gvern qed jara flimkien ma' l-sieħba soċjali jiddiskuti, jara, jatwa u jimplementa biex jaqbad dawk il-faxex ta' nies, il-pockets ta' nies li qed jintlaqtu jew qed jintlaqtu ħażin u biex jagħmel hekk. Però mhux la jżid taxxi u laqas il-finanzi tal-pajjiż jibgħathom lura. Anzi, id-dejn qed ikompli jonqos, allura s-servicing ta' djun jonqos biex iktar flus jiġu indirizzati pereżempju lill-edukazzjoni, lej is-saħħa. Il-biraħ ħareġ rapport fuq is-saħħa li għandna waħda mill-aqwa saħħa fil-Unjoni Ewropea. Il-ġimgħa għaddiet il-kwistjoni tal-Enem Malta qalu li minn mażra mal-ekonomija illum l-Enem Malta hija sostenibbli, qed tagħmel profit, qed timixxi għal quddiem. Allura għandek daw l-azzjendi kbar li qed jikkontribwixxu biex ikun hemm mitkabbir ekonomiku li qed jaffettwa lil kulħadd, ma mhux kulħadd l-istess rata. Allura rridu nejnu lil dawk, pereżempju tal-paga minima, hija għandha tiżdied. Għax jekk għandek nies li qegħdin familja li għandu familja ta' erba' jew ta' tlieta u qegħdin bil-paga minima u mhux ilaħħhom għall-ħajja, ngħidlek dak li jsejjaħ working poor u inti l daw in-nies tittejnhom għax ma tistax tagħlihom hemmhekk. Ġew, kumment minn għandek. Trid jara wkoll Ramona li l-ekonomija biex tikbir u tiżaħħaħ trid l-istabilità. Ara biex tara din l-istabilità minn fejn iġej titħares li joqsmu ħrajn. Però llum il-ġurnata għandek il-gvern li jista' jigverna, jista' jmur fil-Parlament u jgħaddi liġijiet b'ċerta stabilità. Fejn tixaqsam il-relazzjonijiet industrijali, kważi għandna paċi ta' relazzjonijiet industrijali li għal darba oħra jikkontribwixxu għall-istabilità biex l-ekonomija tkun tista' tikber u naturalment min qed jinvesti, min qed jaħdem jikkonċentra fuq il-produttività. Però qed irid jara wkoll l-oqsmu l-oħrajn li qegħdin jikkontribwixxu biex din l-ekonomija tissaħħaħ. Għax l-ekonomija ma toperax ġo vakuum f'iżolament minn postijiet oħrajn. Qed irid jara t-tibdil li qed isir qasam edukattiv pereżempju, il-taħriġ vokazzjonali biex nippreparaw żgħażagħ għall-jobs li ġejjin issa u għall-oħrajn ġejjin tħares lej l-MCAS, tħares lej l-ITS, tħares lej kif illum il-ġurnata nassissjaw anke tfal fl-iskejjel, mhux biss l-eżami imma l-ħiliet tagħhom. U qed tħares lej l-impjiegi u l-politika dwar l-impjiegi biex inresqu aktar nies jidħlu fil-labor market, in-numru tan-nies fl-impjieg żdiedu, imma madkien hemm diversi miżuri ma saħħux hekk, iċ-child care center kienet miżura soċjali importanti ħafna li qeret kemm l-itfal u kemm l-iktar nies jħorġu jaħdmu. L-in-work benefit, per eżempju, nies li qegħdin jaħdmu imma dak li semmejt inti li xi kultant taħdem imma xorta għadhom qegħdin jaqtaw lura. Kien hemm bħalmija l-in-work benefit għen lil dawn il-familji. Il-tapering ta' servizzi soċjali li biex tkompli tikkoraġix li min jiet fuq l-assistenza soċjali ma jibqax fuqha imma jidħol fl-impjieg imma mingħajr ma tinqatalu l-assistenza soċjali abruptly. It-taħriġ li jibdew kollha policies differenti li qegħdin jikkontribwixxu biex jagħtu spazju lil ekonomija timraħ. Hemm il-kwistjoni tal-pensjonijiet, hemm kwistjoni tad-drittijiet ċivili li forsi wieħed ma nobtuhux mal-ekonomija imma għandhom bearing importanti ħafna minħabba li l-drittijiet ċivili naqsu id-diskriminazzjoni, allura n-nis tipparteċipa jekk. Hemm diversi sfumaturi. Dritti ċivili. Nitlu fiktar data dritti ċivili ma għandhom impatt fuq l-ekonomija interessanti. Ħadu waqafkom ftit, ħanabdi għal Jovanka. Temp ta' ftit jimħarġu mal-ħames rapporti li janalizzaw l-ekonomija u l-istat tal-finanzi f'pajjiżna. Naraw x'kienu qed jgħidu dawn ir-rapporti.
X'inhu ma rapporti ekonomiċi li qed jitkellmu daqstant fuq l-ekonomija ta' pajjiżna? Nibdew bir-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF li huwa rapport ta' kull sena li analizza l-qagħda ekonomika u soċjali ta' kull pajjiż membru ta' dan il-fond. U li huwa parti mill-obbligazzjonijiet ta' kull pajjiż membru skont l-artiklu 4 tal-ftehim tal-pajjiżi tal-istess IMF. Ir-rapport isir wara li d-delegazzjoni mill-IMF tagħmel dak li jgħidulu Article 4 Consultation u żżur il-pajjiż u tanalizza jekk il-politika adottata tal-pajjiż twassalx għal tkabbir ekonomiku ordnat u stabilità fil-prezzijiet. Il-Country Report tal-Kummissjoni Ewropea huwa rapport dwar kull pajjiż fl-Unjoni Ewropea li wara li analizza l-andament ekonomiku ta' kull stat membru jagħmel ir-rakkomandazzjonijiet għal kull pajjiż kif l-aħjar jilħaq il-miri tal-istess Unjoni. Dawn ir-rakkomandazzjonijiet huma parti importanti minn dak li jissejjaħ is-Semestru Ewropew li hu analiżi dettaljata tal-budget su riformi ekonomiċi u strutturali tal-pajjiżi membri. Id-bassir li jisir fix-xitwa mill-Kummissjoni Ewropea huwa rapport li jbassar dak li jkun ser jiġri mill-ekonomiji ta' pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dan huwa d-bassir li joħroġ tliet darbit fis-sena u permezz tiegħu l-Unjoni Ewropea tanalizza l-andament tal-pajjiżi għas-sentejn li ġejjin, billi danalizza mal-180 fattur differenti. Il-Fitch bħall-Aġenzija Internazzjonali tal-Credit Ratings kollha, Fitch tanalizza l-andament ekonomiku ta' kull pajjiż fid-dinja u tikklassifika dawn il-pajjiżi skont kemm kull pajjiż huwa kapaċi li jħallas lura dejn li għandu. Dawn it-tip ta' rapporti jużawhom l-investituri u l-banek il-kbar meta jiġu biex jiddeċiedu jekk għandhom xi ħdur risku li jsellfu l-flus lil pajjiż. F'dawn it-tip ta' rapporti wieħed isib xi sforzi qed jagħmel pajjiż biex itejjeb lilu nnifsu sabiex juri lill-investituri li dawn jagħmlu tajjeb jekk iselfuh il-flus. Kif ukoll kummenti dwar x'għandu jsir biex il-pajjiż itejjeb il-qagħda tiegħu. Skont ir-rapport, l-Aġenzija minn barra li tikklassifika l-istat tad-dejn tal-pajjiż, tgħid jekk il-pajjiż ikunx mistenni li jmur għall-għar, jibqax l-istess jew li jmur għall-aħjar. Meta din l-istennija jew outlook tkun pożittiva għal numru ta' drabi konsekuttivi, il-pajjiż jiġi promos għal gradola, kif sar is-sena l-oħra mill-Aġenzija Standard & Poor's. Dak li għadna kif rajna kien spjega ta' x'inhu huma dawn ir-rapporti, issa se naraw feature dwar x'fihom dawn ir-rapporti, naraw flimkien. F'temp ta' ftit jiem ħarġu mhux inqas minn 5 rapporti internazzjonali li kummentaw fuq l-istat tal-ekonomija ta' pajjiżna. Ir-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF jgħid li Malta hija waħda mill-iktar ekonomiji li qed jikbru fl-Ewropa. Għandna taw ukoll il-ħolqien tal-impjiegi, xi ħaġa li mistennija tkompli grazzi għar-riformi li qed isiru f'pajjiżna. Riformi li waslu wkoll għal aktar disċiplina fiskali biex jitnaqsu d-deficit u d-dejn. Il-ħarsa għall-ġejjieni hija b'saħħitha. Fir-rapport tal-Country Report kien innotat li Malta għandha tkabbir ekonomiku straordinarju u li kien hemm titjib fast fil-finanzi pubbliċi. Ġi enfasizzat ukoll li Malta qed tindirizza l-isfidi fl-qosma tal-enerġija, l-pensjonijiet u l-inċentivi biex aktar nies joħorġu jaħdmu permezz ta' qatt ta' miżuri. Ir-rapport semmi wkoll il-qasam tal-ġustizzja li b'mod partikolari tiebet ir-rata li biha jinqataw il-kawżi. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea isemmi li tkabbir ekonomiku ta' Malta se jibqa' aktar qawwi mill-medja Ewropea u l-qatt ser jibqa' fl-aktar livelli baxxi fil-waqt li d-deficit ser jerġa' jitjieb ukoll. Kien innotat ukoll kif l-ekonomija reġa' kellha tkabbir sostanzjali s-sena li għaddiet. Dan it-tkabbir huwa mbassal li jerġa' jiġri din is-sena, sena d-dieħla, bil-konsum privat jibqa' wieħed b'saħħtu. Dan ir-rapport innota ukoll it-tnedija tal-Bank Malti għall-Iżvilupp bil-Kummissjoni Ewropea tgħid li dan ser iwassal għal aktar investiment dinamiku. Fitch ta' rating A għal Malta. B'outlook jew inkella tbassir pożittiv. Tajt ukoll li Malta għandha dħul għal kull persuna li huwa ogħla meta mqabbel mal-medja tal-pajjiżi f'kategorija A. Tgħid ukoll li Malta għandha tkabbir ekonomiku robust. Il-konsum privat, il-flus fl-idejn, huma meqjusin bħala l-mutur għal dan it-tkabbir ekonomiku. L-aħħar rapport Standard & Poor's fir-rating tagħha dwar l-Enel Malta tat lil din il-korporazzjoni BB- bit-tbassir stabbli. Standard & Poor's tajt li bidla fid-direzzjoni mill-pjan tal-enerġija ta' dan il-gvern jista' jipperikola l-Enel Malta u anke it-tariffi tal-enerġija rħas. Apparti dawk ir-rapporti li għadna kif rajna war nofsinhar ħareġ rapport ieħor mill-Kummissjoni Ewropea fost l-azjend u l-konsumaturi Maltin fejn juri li f'pajjiżna u l-ogħla livell ta' ottimiżmu minn Marzu 2013 li l-hawn.
Dan l-istħarriġ li sar fost l-azzjendi u l-konsumaturi Maltin juri li l-indiċi ta' sentiment ekonomiku fi frar u 25% aktar mill-istess xar fl-aħħar sena tal-amministrazzjoni preċedenti. Dan huwa wkoll la livell ta' ottimizmu osservat fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fl-istħarriġ ta' frar kważi kull settur tal-ekonomija Maltija kien pożittiv. L-ikbar ottimizmu kien intlaħaq fost l-operaturi fis-settur tas-servizzi f'pajjiżna li għandhom livell ta' fiduċja kważi tliet darbit il-medja Ewropea. Anke fil-qasam ta' retail jispikka l-ottimizmu bis-sentiment pożittiv Malta jkun ħames darbit il-medja Ewropea. Ħafna operaturi Maltin indikaw li qed jistennew li fit-tliet xhur li ġejjin sejrin iżidu l-bejħ aktar. Fil-waqt li madwar l-Unjoni Ewropea jeżisti pessimizmu fost il-konsumaturi, il-familji f'pajjiżna komplew ikunu fost il-ftit li qed jgħidu l-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom se tkompli ttib fix-xhur li ġejjin. Il-maġġoranza jaħsbu li l-qatt se jkompli jonqos fil-waqt li s-sitwazzjoni ekonomika ħadd tkompli tissaħħaħ. Grazzi Jovanka, dawk kienu bej wieħed u ieħor ir-rapporti magħna ingħaqad il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna għandek ġejt mill-Parlament. X'kellkom? Vot importanti fuq il-budget ngħidulu l-implementation bill. Jiġifieri li jimplementa il-budget, għax imbagħad il-budget din isir liġijiet li jżid it-taxxa, jagħti l-benefiċċji, eċetera. Li jnaqqas it-taxxa jew ibiddel it-taxxi. U allura jrid ikun hemm jiġi implementat. Kelmek sta dal-vot. Issa nitħlu fil-stadju ta' komitat fejn nitħlu fil-dettall ta' x'għandu jinbidel biex il-budget ikun legali u jkun hemm permanenti. Tajb, kelkom ġurnata impenjattiva wkoll fil-Parlament. Qabel ma ġejt inti Ministru, rajna apparti dawk ir-rapporti li stajt tarhom inti u bla dubju tafhom minn faċċata sa oħra, jiġifieri mhux m'hemmx għalfejn għalmuk aħna. Imma rajna wkoll Vox Pop qednilhom. L-ewwel saqsejnihom, qednilhom kif taħseb li sejjer il-pajjiż. Ħafna minnhom qalu tajjeb, imma x'jaffettwakom però l-iktar hu kien hemm diversi, kien hemm qal jaffettwani l-ivvjaġġar, kien hemm qal jaffettwani il-prezz tal-binjet jola, kien hemm qal il-pensjoni mhijiex għolja biżejjed, kien hemm qal iħed tola l-kontijiet tad-dawl li semmew il-child care centers, issemmew diversi affarijiet. Issa jiena nixtieq insaqsik il-faxex tas-soċjetà. Hawn min jgħidlek ta' hemm faxex tas-soċjetà li ntlaqtu u marru għallar minħabba propju li l-ekonomija sejra tajba, allura kif qed tilhom qabel il-ħmar il-makus u dwar iktar għalih id-dubbien? L-ewwel nett inti l-Vox Pop għamiltu issa illum, għamin fis-sen il-ġimgħa. Għamilni dal weekend. Ekku. Interessanti kieku jkellu jsir. Fil-bidu tal-leġislatura, jiġifieri kien ikun differenti. Għaliex fil-waqt il-problemi dakinhar kienu jidhru mod għal-fatt li kienet iktar kważi diffiċli u impossibbli li qatt tara l-ekonomija tikber u sa jekk inti bil-ħanut, pereżempju sa jkollok daqshekk bejħ. Jekk inti bla xogħol li xi darba sa ssib ix-xogħol. Jiġifieri kien hemm affarijiet li kienu jidhru impossibbli dak iż-żmien. Illum mod ieħor, illum ħadd ma jikkwestjonja l-ekonomija, anzi kulħadd qed jgħodha for granted. Il-kritika tal-Oppożizzjoni ma tantx qed ikollha effett għaliex kif tista' tkun meta inti għandek dar-rapporti kollha. Sekonda Ministru, però l-Oppożizzjoni għandek raġun għamlet żmien qabel l-elezzjoni kien tgħid li jekk jitla' il-Partit Laburista fil-Gvern se jkollna bailout m'għandhomx valur illum. Issa wara l-elezzjoni wkoll niftakara fil-kampanja tal-MPs qalet li hemm il-bozos ħomor kien jgħid ukoll kap tal-Oppożizzjoni. Però issa l-Oppożizzjoni qed tgħid iva l-ekonomija sejra tajba, però in-nies mhux qed iħossu biżejjed it-tajjeb li qed tiġġenera l-ekonomija u dik jien nixtieq insaqsik il-mistoqsija. Ma huwa ifhem, ma jistax ikollok daqshekk flus fl-idejn illi xi ħadd sa jmur għall-lar, jiġifieri li jibqa' l-istess f'każ estrem tista' l-inqas tgħid tara dan kif kien ma tbiddilx, imma li jmur għall-lar kif jista' jkun. Jiġifieri x'kien hemm biex imur għall-lar meta inti ikollok żieda li hija bla preċedent. Jiġifieri tant jiġifieri issa għall-Oppożizzjoni u għan kważi, imma għan nieħdu għall-Oppożizzjoni, bil-forsa tajt, mela iva l-ekonomija sejra, però imma u jkun hemm dik l-imma. U mbagħad min isemmi djar, min isemmi traffiku, min isemmi dik, min isemmi l-oħra. Dik noħodha għaliex l-imma dejjem tista' tgħidha imma x'differenza meta inti qiegħed hemm fuq u żgurat minn dak it-tkabbir u qed isserraħ il-moħħ minn dan rapport li qed jgħidulek sostenibbli, jiġifieri se jkun hemm investiment biżejjed li għas snin li ġejjin da sa jibqa'. Qed jiggarantuhulek. Jiġifieri mill-esperjenza tagħhom. U qed ngħidu organizzazzjoni differenti.
Aħna bħala mill-Ministru tal-Franza aħna qed tkabbir ekonomiku jsir mill-Gvern kollu, mill-Prim-Ministru bil-pjan. Però aħna qegħdin nagħmlu l-eżami, ġifieri l-Ministeru tiegħu ju jien, l-intervjuż aħna nagħmluhom, ġifieri nikbu l-karta tal-eżami li nsemma l-Prim-Ministru li bija huma jagħtuna l-grade u wkoll permezz tal-budget illi s-sekwenza kif għamilnieh il-pjan. Illi l-ewwel speċi ma taqbadx u taqta' l-frott meta għadu żgħir. Ġifieri dik is-sekwenza x'għandu jiġi l-ewwel u warajh, wassal għal dak kabir. Da issa se naħduh for granted, jew iridu nfissruh narġgħu illi dan ma sarx mix-xejn u b'kombinazzjoni. Però huwa minnu u allura għalhekk issa l-pjan li ġej għal quddiem irid jara problemi ġodda. Problemi ta' pajjiż li issa kiber daqshekk u għaddej b'dak ir-rata li minnu nnifsu qed joħloq problemi oħrajn. U allura il-gvern bl-enerġija tiegħu beħsiebu jippjana u jindirizzhom bħalma jindirizza dawn il-ħames snin. Irid isemmi wkoll qed issemmi l-Oppożizzjoni aħna għamilna sedina l-Oppożizzjoni għalna għamilna sedina l-Mario De Marco għalna li Mario De Marco qiegħed imsifer. Ekku imsifer qednilhom biex l-Oppożizzjoni tibgħat rappreżentantiha però ma bagħtet il-ħadd trid jintervjeni Sergio u x'hekk Sergio. Jien naħseb il-Ministru fl-aħħar tal-kumment tiegħu qal li l-Gvern irid jindirizza biex il-pajjiż ma jkunx vittma ta' suċċess tiegħu stess. Il-mistoqsija tiegħek hija jekk u għamilta fil-bidu u naħseb hemmhekk iridu mmorru, jekk is-suċċess tal-ekonomija mhux biss qed tinħass mill-ħafna u mill-maġġoranza ta' kulħadd tal-pajjiż sħiħ, imma jekk hemmx dana l-gap bejn kif qed l-ewwel, naħseb huwa importanti ħafna li wieħed jindirizzah u għalfejn qed ngħidu biex forsi inkompli fuq xi xkont qed ngħid. Il-fatt li inti għandek ekonomija u l-Ministru dija jikkonferma xejdu għom il-rapporti u jgħidu għom anka l-ekonomisti, għandek ekonomija li għat tikber bis-saħħa ta' konsum ikbar, għandek ekonomija qed tikber. Meta ngħidu konsum għal minn forsi ma jgħidu ġifieri inti se tjof u aktar. Għandhom iktar flus li qed jiġbu minn diversi fatturi u għaliex ovvjament ix-xogħol żdied għax iridu ngħiduha. Il-popolazzjoni ħaddiema 4 snin ilu għax qablu meta 4 snin ilu u 10 snin ilu meta għejda meta trid u anke tas-sena l-oħra actually dis-sena hija ikbar minn ta' tas-sena ta' qabel. Il-popolazzjoni ħaddiema għandna iktar nies qed jaħdmu. Ġifieri jekk għandek iktar nies, il-gvern fil-kaxxa ta' mit-taxxi qed jaqla iktar. Għandek ukoll dħul ikbar mill-VAT, imma jgħidlek ukoll li qed niddependu ħafna u hija ogħla milli hu average. Iżda dejjem mhux biex issib il-kritika, imma biex tgħid l-istampa kollha kif inhi. Mill-corporate tax pereżempju, u aħna dawn huma il-vitma ma rridux inkunu vitma tas-suċċess tagħna stess. Aħna nafu fl-Unjoni Ewropea qed jiġġieldunna biex il-corporate tax ta' Malta ma tibqax kif inhi. Dana jistgħu jikkonfermawha. Ġifieri aħna ġlieda kontinwa u nagħmlu minn dan kollu. In-nies barranin fejn għandhom x'jaqsmu high-skilled labor. Għandna problema anka fl-NRP joħorġu minn dawn ir-rapporti stess li għadna qed nindirizzaw bil-mod. Imma għadna għat għanna livell kbir ta' nies ta' żgħażagħ early school leavers. Ġifieri u mhux qed inlaqgħu mad-domanda tax-xogħol li hawn, allura għalhekk in-nies jgħidulna li ismani jiena vera l-ekonomija għaddejja tajba għax fl-aħħar mill-aħħar hekk ikollok 100,000 li qed jonfqu ħafna, imma jkollok 100,000 oħra li kienu qed jonfqu iktar, imma mhux bir-rata maġna laqtiem qed jonfqu ħadd ieħor. U naħseb hemmhekk, naħseb il-Ministru fl-aħħar intervent tiegħu hemmhekk ri jgħid li isma' kabbarna l-ekonomija. U issa ħanibdew nindirizzaw. Interessanti wieħed ikun jaf kif ħanindirizzaw dil-. Steve fumbat il-Ministru. Steve? Li qed ngħid ismani, meta jkollok ekonomija sejra b'saħħitha hekk, da jkollok effett dirett li jiġi instigat mill-gvern, per eżempju, ħadd ma jista' jennega llum il-ġurnata li l-budget dal-aħħar budget li gar kien budget immirat purament soċjalment. Fejn inti tħall dirett u tajt għajnuna soċjali. Biss ikun hemm effetti indiretti wkoll, per eżempju, għanibda nsemmilek jien, per eżempju, qabel fej nimmanaġġa jiena hawnhekk, qabel kienu mhux jagħmlu overtime, kienu joħdu time illum. Illum il-ġurnata minħabba l-ekonomija tajjeb u hemm flus il-but, in-nies qegħdin jieħdu l-overtime u jitħallsu tiegħu.
Qabel kien ikun hemm bieħ ta' proprjetà biex ma ngħidux biex daw li jgħodu f'tal gvern jixxu sir sid-dare kien ikun hemm biex ma semmu xejn 400,000. Illum il-ġurnata il-bieħ bis-sussidju b'kollox tajjeb, jiġifieri nofsu da sussidju mill-gvern, hemm bieħ ta' 10 miljuni. Qabel kien ikun hemm żewġ kuntratturi biex jirranġaw is-suq fuq id-djar ma' Malta kollha, illum il-ġurnata hemm 30 kuntrattur. Illum il-ġurnata qed noħorġu l-fuq minn żewġ miljuni fir-ranġament irranġar repairs għaspiża tagħna biex igawd l-inkwilin dawk l-aktar li huma vulnerabbli meta qabel illum żewġ miljuni, meta qabel kienu joħorġu 400,000 biss. Jiġifieri l-effett tal-ekonomija meta tkun sejra b'saħħitha tkun kemm dirett minn naħa tal-gvern instigata mill-gvern mill-budget fej kulħadd jaf il-budget soċjali li jingħata did-darba ħadd ma jista' jinnega. Fej pereżempju fej naraw li kien hemm diffikultà fej hemm il-kerjiet li għolew, għolew sew il-kerjiet, tinsix illi ħanajdu kollox. Il-kerjiet għaliex għolew. Il-kerjiet huwa minħabba s-suċċess tal-ekonomija. Illi pajjiż bħal Malta li qabel kien magħruf fl-antik kien magħruf. Però qed tiġġeq il-fatt li għolew il-kerjiet qed tfisser li għaw min qed jirriskja bil-kbir li jispiċċa mingħajr saqa' fuq rasu. Hija hija problema, hija sfida. Din hija sfida li to be fair il-gvern qed jeknoloġija, il-Prim Ministru jeknoloġija wkoll, però mhix ċajta li ma ssibx inqas minn 400 € kera. L-iskjaf tas-suċċess għax inti għandek il-problema waħda mill-affajt li semmew l-ekonomija sejra ma x'xorqodkom it-traffiku. Jekk hemm iktar nies qed joħorġu jaħdmu, ħajkun hemm iktar traffiku. Allura ħajkun hemm iktar traffiku. Jekk inti għandek 32,000 barra. Ma min ikun qed isalli fit-traffiku ma jipportax li l-ekonomija sejra tajba jipportax li qed isalli fit-traffiku. Għalhekk huwa l-iskjaf tas-suċċess li rridu nindirizzaw il-problemi li semma l-Ministru. Jekk għandek 32,000 barrani li qed jgħixu Malta u qegħdin fuq reġistrati jaħdmu Malta. Ma inti daw qed jikru. Ma inti s-suq tal-kera, ara kif sploda wkoll, għax illum għandhom għandha separat. Eżatt, u għet iħalsu. Għet jihdu mux xol il-Malti ma jirriċ jgħamil, dik il-problema li tinkwieta li jenna li azzjendi ma jisibux nis Maltin li kapaċi għamlu dak il-xol. Allura irridu nimperezzaw. Allura daw del dat kabbir qed jinbotta daw l-affarijiet, daw il-problemi li qed jinħolqu li jridu jiġu indirizzati. Pero Ramuna, inti saqsejt direttament jew indirettament, b'dal ġid kollu jistall il-faqar żdied? Dak kienet kważi u għaddi ma rispondejtiex. Il-domanda tiegħi il-faqar naf l-istatistika turi li fl-aħħar kellna l-ewwel tnaqqis fil-faqar fl-aħħar 10 snin, jiġifieri dik hija fatt. Li jiena saqsejt jista' jkun hemm però qed jikber id-distakk bejn nies li huma konsidrati foqra u ma ikkonsidrati u jew is-sinjuri sta bene? Il-faqar jiġi minn erba tipi ta' raġunijiet. Għandek in-nuqqas ta' xogħol. Xogħol li ma jtikx tħul dak li ngħidulu prekarju, ma jtikx tħul biżejjed, il-pensjonanti li jaqgħu milli filli għandhom paga kbira u dak daqwa jaqgħu fuq pensjoni, u mbagħad għandek il-problemi kollha soċjali tal-pajjiż. Separazzjonijiet, minn kollox, mart, disabilità, illi joħolqu l-problemi. Kif indirizzhom dawn il-gvern? Jiġifieri dawk li huma bla xogħol, sabu xogħol u hemm xogħol għal kulħadd. Mela dak il-familji li ma kellhomx, li kellhom in-nies unemployed, li issa naqas, meta ngħidu l-qat naqas, mela xi familji sabu kellhomx il-membru tal-familja sab ix-xogħol. Mela dawk marru aħjar. Dwar it-tħul, nafu li l-incomes żdiedu u tipo ta' anka l-benefiċċji żdiedu għalihom. U mbagħad għandek il-pensjonanti illi għall-ewwel darba l-gvern tella il-flor il-ġviri illi ħadd ma jaqla minimu inqas minn dak il-livell li fil-fatt tellajna u biex naqalaw dawk li huma kienu pensjonanti fil-far. Ma ta' għandek il-benefiċċji soċjali li żdiedu il-kirijiet ta' djar dawk li huma fuq incomes baxx irdupjaw u rdupjajna n-nies li jikkwalifikaw. Ma still testing ground hemm. Żdiedu l-kirijiet. Dik hija problema ġdida li wkoll issa trid tiġi indirizzata. Imma overall bil-loġika, mhux bil-istatistika, issa jew qalet l-Unjoni Ewropea li fil-fatt qed taqbel, ma bil-loġika ma jistax ikollok li jkun hemm foqra u marru għall-ar, issa jekk huma marru aħjar.
Pero minu il-fuq ma raħjar aħjar, right? Se jkun hemm id-distak. Imma li jinkwetak huwa jekk min qiegħed l-isfel baqa' fejnu jew waqa' l-isfel li fil-fatt ma kienx il-każ. Interessanti biex komplaċi jekk dal-punt li semmi l-Ministru Ramuna hija li meta jkollok ekonomija li sejra tajba jkollok forsi tendenza li tiffoka fuq is-suċċess u jkun hemmhekk il-fil fuq good fil factor u nibqgħu hemmhekk. Però fl-istess ħin il-Gvern kien il-ħin kollu fukat li jaf ikollok strati fis-soċjetà li b'xi mod ma jkunx qegħdin tlaħqu biżejjed. Tajb u l-issu tal-faqar llum il-ġurnata hija top on the agenda minkejja l-imbuttatura ekonomika ma tlifniex il-focus li jaf ikoll rinoqdu attenti għal dik l-istrata tas-soċjetà li b'xi mod tista' taqtalura. Fil-fatt semmejthom aktar kmini it-tapering tal-benefiċċji soċjali, l-inward benefit, iċ-child care centers kienu kollha miżuri oħrajn. Direttament qegħdin jolqtu din il-faxxa tas-soċjetà. Biex ma semmix ukoll anka programmi ġodda fil-komunità bħal huwa resource centers għall-familja, bħal huwa leap centers ta' servizzi soċjali fil-komunità, il-kwantità ta' persuni b'disabilità li ġew assistiti wieħed wieħed biex jidħlu fl-impjiegi. Tajb naħseb qatt ma kellna l-ammont qawwi ta' persuni b'disabilità li daħlu fl-impjiegi daqs kemm kellna f'dal-aħħar xhur. Dan ukoll huma il-bilanċ li l-Gvern jkollu tiġib li jimbotta l-ekonomija u jsaħħaħha fl-istess ħin jindirizz jagħmel politika li fejn ma tilħaqx l-ekonomija jilħaqu bil-programm tiegħu. U naħseb dan huwa l-bilanċ san li qegħdin nesperjenzaw bħalissa. Magħna għandna wkoll fuq Skype lil Philip Fenek mill-GRTU. Lejli tajjeb Philip. Lejli tajjeb Ramuna, l-mistennin kollha. Grazzi tal-li qatt magħna, naħseb konta tissegwi u xek l-andament tad-diskussjoni, infatti nixtieq insaqsik. L-ewwel mistoqsija, fl-opinjoni tiegħek, dawn ir-rapporti, ħammurlek inti bħala rappreżentant tan-negozji, qed jiġi riflessu f'dak li qed iħossu n-negozji, speċjalment in-negozji żgħar. Iva, nemm dubju li n-negozji li żidilhom turnovers. Però li jiġi wkoll huwa ma jfissirx illi kulħadd ikun se jtajjeb, il-maġġor parti jkunu sejjin tajjeb. Tinsix illi s-supply żdiet ukoll, il-kompetizzjoni żdiedet ukoll u shifts ikun hemm ukoll fl-ekonomija. Għax hemm min iċempi li jgħid li pereżempju imma qed naraw dil-figuri kollha kif jiena turnover baqa l-istess tiegħi. Imbagħad hemm min jgħidlek jiena mor tajjeb żdied ma nistax insib min jaħdimli wkoll. Ġifieri inti għandek mik senarju ma iva bħala kumment ġenerali, turnovers improvjaw għal maġġor parti tan-negozji. U x'inhu mad-diffikultajiet, Filip? Anqaw il-Ministru għaw ukoll li tista' tieħu l-opportunità, so m'għandix dubju li titkellmu miegħu wkoll. Eh, id-diffikultajiet, ħanħodlok spunt forsi nitkellem ftit fuq it-turizmu. Għax it-turizmu bħalma taf jillinkja l-ekonomija kollha. U għandek ħafna negozji illi għandhom. A proposito, illum kienem ħarġet ukoll statistika fej turi li t-turizmu sejr tajjeb, livelli rekord u fejn qed nelbu l-istaġjonalità tat-turizmu. Infatti anke l-Ministru Zammit Lewis żar l-uffiċini tal-MTA fejn ukoll ta' l-kummenti tiegħu fuq dan il-fatt. Iva, eżatt, dikha kienet sfida kbira u hemmhekk ħdimna u ħdimna tajjeb. Il-distributed occupancy rate. Hemmhekk aħna kellna excess capacity, jiġifieri ix-xorta x-xitwa l-ispejjeż tan-negozju ikunu xorta, imma ma jkollhomx biżejjed xogħol. Issa x'qed jiġri? Peress li inti dawk is-sitt xhur u ġieli anke iktar, illum kważi kważi dik il-gap dejjem qiegħda tingħalaq bil-mod. Allura inti qed ikollok lukandi li mhumiex jagħlqu, appartamenti li għadhom qegħdin jikruhom. Restaurants li għadhom edin ticking u koll fi xitwa. Fej jinti ħafna drabi, il-modell l-antik li kellna, illi jinti kien jagħmlu l-flus fis-sajf, mbagħad kienu jitilfu parti minnhom fi xitwa. Issa, fi xitwa jekk inti tagħmel break-even ġi ġat kun mor tajjeb, meta għandna wkoll postijiet illi fi xitwa wkoll qegħdin iżidu turnovers tagħhom u anke jagħmlu l-flus. Però importanti illi għalkemm il-figuri żdiedu u żdiedu sew, u żdiedu għal-fatt illi qed ikollna aktar accessibility llum stess, ir-Ryanair żdiedet 3 rotti oħra, jiġifieri Ryanair se jkollha 40 rotta. Ekku, Napli, Belfast u Riga jidhirli. Żiedet ir-Ryanair.
U Naples u koll? Eħe, no, samajta. Eħe, u koll, okej? Eżat, għandek li da. Iġifiri, inti, apparti li għandek emerging markets, għalina, iġifiri juma swiq ġodda u hija healthy, li inti kollok turisti ġejjin, ikollok mix tajba raġuni, li inti dejjem teqpa attraktiv għan nis differenti, mux isek ikollok dik li najdu la fatigue syndrome, li kollok dejjem mill-istess postijiet u tajja, speċi kemm iddu miġġi fl-istess post, tajt il-pajjiżu mhux kbar, imma iktar ma tifrex, iktar aħjar, iktar tikkontenta. Ġifieri iktar ma tħares lej il-mod kif mixjin, meta tajti għandna biss li kien hemm inkriż ta' kważi 22% mhux ċajt jien niftakar iż-żminijiet meta konna ngħidu illi jekk ikollna miljun se nerqu, illum qed noqtu ħanoqtu ġiex miljuni f'sena. Ġifieri, u ġiex miljuni illum għadna ngħidu li rridu iktar għal ħafna raġunijiet għaliex. Waħda għażidna s-supply side tagħna, jiġifieri żidna aktar flus fil-lukandi, żidna iktar negozji. Allura dak li kien qabel ħanajdu hekk lussu krema, illum ma jfissirx li hu krema għax għandek nies iktar nies qegħdin jaħdmu, iktar negozji li hemm, allura dak isir iktar sostenibbli. Ġifieri aħna l-isfidi tagħna huma one li nżommu daw il-figuri, ħalli l-ġid ikun jista' jiġi iktar spread f'iktar mod wiesa', meta ngħid wiesa' minn negozji żgħar sa negozji kbar. Għandna ħafna proġetti eċċitanti, pereżempju dal-aħħar smajna fuq il-master plan ta' Paċifik. Jekk naraw hemmhekk il-master plan kalla jrid isir ukoll biftejjim f'mod iktar ibbilanċjat il-ħames snin li ġejjin, hemmhekk kien tara kemm trid iżżid iktar turisti li jiġu għaw, jew anke l-kwistjoni ta' Brexit, per eżempju, ħafna min-negozji bħal daw in-nies li jiġu għawek fil-financial services, għandna kważi li konsidrawhom li huwa permanent tourist hawnhekk, ishom long-term tourist, tajli għaliex għax jikkonsmaw iktar minn turist, ħu tal-i gaming u oħrajn. Issa jekk il-Brexit se ġib magħha Exodus bil-rispett kollu mill-Ingilterra u jiġi jistabbilixxu ruħhom hawnhekk. Pereżempju daw l-insurance companies anke jekk ikollhom il-head office tagħhom għax għandna laqas għandna l-kapaċitajiet li nġorru dan l-iskola, imma jekk ikollhom il-head office hawnhekk tagħhom u anke nirranġaw iktar l-iskejjel għax hemm problema li daw ikunu jridu jrid ikollna skejjel ukoll għalihom. Ġifieri hemmhekk aħna qed nara sosten in the long term. Jidher li hawn pjan ukoll biex ikun hawn international school oħra proprju minħabba din il-familji. Eżatt, jiġifieri għandna nikkalkulaw illi daw in-nies li huma hawnhekk, daw li għatlek li huma l-permanent tourists ngħidulhom hekk, qed ituna double take fl-ekonomija mela qed jagħtu dak li qegħdin jagħtu huma direttament ejja ngħidu li huma i-gaming pereżempju. B'dak il-business li qegħdin jagħmlu huma mbagħad l-ammont ta' retail jiklu barra, jiklu l-karozzi, jużaw il-leisure facilities kollha, laqas ngħidlek apparti li l-ribib tagħhom jiġu jarawhom ukoll. Daw kollha affarijiet li aħna feet on the ground inħossuhom. Jiġifieri l-ekonomija għaddejja minn perjodu eċċitanti ħafna, il-figuri kif għatlek li qegħdin nispredjaw iktar qegħdin nħarsu lejha f'mod pożittiv ħafna, il-problemi huma dejjem li ma nsibux biżejjed impjegati. Dik hija problema enormi, Naħseb. Kwistjoni ta' pagi, kif qed jgħidu jiena ngħidlek sitwazzjonijiet fejn qegħdin jippoċjawhom l-istaff, qegħdin iduhom żidiet, all right, u jieħduhom minn post għal ieħor. Dik il-problema li għal, ġifieri mhux kwistjoni prekarjat u mhux prekarjat aħna fis-settur li nara jien, assolutament mhux hekk. Naħseb għaw u propju fuq ekkont ħansaqsik u prevenejtni inti għatqabli fuq il-problema li għaw sabiex il-negozji biex ikomplu jikbru jisibu ħaddima biex jadmu naħseb għaw minn irid jintervjeni. Sergio u Josef, rajtkom tagħmlu xi sinjal? Lura, x'aħna mir-rapport li għandna wieħed tal-ospitalità huwa wieħed minn dawk is-setturi li ktalli ħallas bil-paga minima. U s-suċċess li qed jagħmel kulħadd mhux qed jiġi rifless fil-pagi ta' dawn il-ħaddiema. Issa, inti għandek. Filip, nżommu fuq il-linja ta' d-direttur. Inti għandek. Għandek xi 3,000 ruħ li huma full-timers u għandek xi 14,000 oħra li huma part-timers. Ħafna minnhom huma jaħdmu fl-ospitalità li qegħdin imħallsin
bil-paga minima u għal dawk in-nies li jien fil-biduat li iva għandna naħdmu biex flimkien insibu metodu biex daw il-pagi jiżdiedu għax dak li mhux qed jesperjenzaw biżejjed is-suċċess kif għal il-Ministru hemm immar tajjeb ħafna u hemm immar tajjeb imma mhux biżejjed u qed tinħoloq dik il-faċċa tas-soċjetà li huma l-working poor li rridu bil-fors dejnuhom għax m'għandhomx il-ħiliet li jaħdmu u jkollhom karriera. Allura waħda mill-proposti li għamilna kienet Project Union li jkollna l-skills cards biex imbagħad nibdew nafu bi ħaddiem u ieħor li hu kwalifikat u huwa mħarreġ. Waħda il-proċess li ta' l-skill cards. Eżatt. U biex jiżdiedu l-pagi ta' daw. Ma hija fil-lukandi fejn hemm ftehim kollettiv żdiedu l-pagi, però minn fejn m'hemmx ftehim kollettiv u jiżgħu tal-kuntrattur għadhom qed iħallsu bil-paga minima. Ministru, però hawnhekk jidħol il-Gvern. Skużani ħandak, imma dita l-ospitalità, min jaħdem fl-ospitalità hija problema. Jiġifieri tinġieli tmur tikol f'restorant u forsi jarfu. Apparti li jkunu barranin, imma jiġi l-owner fuqek jgħidlek inta f'kemm nixtieq inħaddem Maltin, imma ma ssibx. Inutli ma ssibx. Għalhekk il-Gvern hawnhekk irid jidħol jiġifieri meta. Il-pagi huma dawk li huma. Irid jissupplimenta s-salarji baxxi. Għaliex nkellmu sa naslaqat, ġifieri issa li l-gvern jista' jaffordja u fil-futur meta aħna nilħu s-surplus jista' jkun iktar fil-qrib milli fil-bot, ġifieri il-gvern ma jkollux iktar deficit, allura it-target tagħna huwa li jibdew niżlu d-dejn bil-mod il-mod. U d-deficit li jsir bilanċ, mbagħad ma jkollniex bżonn naqtaw iżjed id-deficit, ġifieri l-gvern jkun jista' jaffordja jissupplimenta il-pagi baxxi. Issa, hemm min irid ikompli jinsisti illi jindaħal fuq il-pagi u jżidhom. U hemm il-metodu li jħor li inti tajt dak li ngħidula a living wage, jiġifieri x'inhi dik il-paga li di familja tgħix diċenti. Issa, il-mod f'dak is-settur, għax mhux is-setturi kollha bħalma qal fuq issa, jiġifieri mhux kull settur, ħafna setturi ma jagħtux il-minimum wage. Ħalsu ħafna ħjar, speċjalment meta jibdew jippoċjawhom il-ħaddiema, l-industrija tibda tħallas dik li għajdula l-produttività waħda. Imma fejn hemm u jiena d-Dipartiment tal-Ekonomija li għad fil-Ministeru tiegħi qed jagħmel studju fuq il-minimum wage biex naraw eżattament f'liema setturi, liema tip ta' skills, liema huma fejn huma dawn il-minimum wage u x'effett ikollhom fuq l-ekonomija. Għaliex imbagħad il-gvern irid idealment jissupplimenta għax meta jissupplimenta ma jkunx qiegħed iċallaq is-salarji kollha. Imma dan studju li għadu riżultat għadu ma ħareġ, il-qudiem ikun nista' nippreżentah lill-unions għax naf illi u anke lill-employers. U mbagħad jieħdu d-deċiżjonijiet huma l-mod kif iridu iċaqalqu il-minimum wage, il-kola jekk iridu, imma l-ewwel irid ikollna l-informazzjoni min huma il-minimum wage earners f'liema setturi aħna u mistoqsijiet bħal dawn. Sir George, intervjeni. Jien kont ħanagħmel aċċenn għaliex fil-waqt li hawn qbil li l-ekonomija għaddejja tajba ma mbagħad għandna diversi divergenzi jekk minu tajjeb u minn imma mbagħad hemm affarijiet oħra li lin mix-xogħol għalkemm ix-xogħol huwa importanti. Ġifieri meta għandek ekonomija li qed tikber u qed tiġġenera u l-Ministru qal issa li naffordjaw ngħinu iktar għaliex xi darba dalwaqt ħajkollna surplus. Jiena ngħid ejja nsaqsu. Bani ma ħanibqgħu ġifieri l-ekonomija li tibqa' tiġġenera tola 3-4%. Mela aħna għandna il-programm taċ-ċittadinanza. Ħanibqgħu nistrieħu fuq dawk il-flus on the long term, jiġifieri ħanbijaw iktar iċ-ċittadinanza biex nies jiġu għaw Malta ħalli it-tkabbir ekonomiku tagħna wkoll jibqa' għaddej b'din ar-ritmu tal-lum, hemmhekk dik deċiżjoni li jrid jieħu l-gvern ukoll. Għaliex jekk jifqu dawna il-corporate tax, jiġifieri kemm sa fejn? Jiġifieri jekk aħna l-skills tal-ħaddiema tagħna għandna bżonn biex tibqa' tikber il-popolazzjoni ħaddiema għandna bżonn iktar nies barranin jitlu fl-ekonomija tagħna. L-infrastruttura tal-pajjiż għal DJ, infrastruttura tal-pajjiż qed naħsbu l-ambjent ta' pajjiżna. Da x'detriment għandha l-ekonomija li qed tikber fuq dawna l-affarijiet li qed ngħixu kuljum bihom. Pereżempju, it-toroq ta' pajjiżna biżejjed biex jilqgħu għal popolazzjoni ta' Malta u d-demografija li qed tikber qed nirranġawhom sew dawn huma n-nies li mbagħad qed iħossu mhux biss jekk raħsilhom xi l-kont tad-dawl li huwa minnu,
mhux biss jekk qed naħdem ħafna li huwa minnu, qed naħdem iktar u qed naqla iktar li huwa minnu, imma anka l-mod ta' kif qed nasal ngħix, jiġifieri l-bieraħ qed ngħidu li ħareġ ir-rapport tal-li ngħixu mod healthier. Jiġifieri, ovvjament, jgħidlek ukoll li għandna l-obeżità. Imma xort għall-iktar, allura wieħed irid jara minn fuq minn l-argument tiegħek dawn huma huwa leġittimu ħafna li wans li jkollok il-bread and butter issues covered. Jiġi wans li jien għandi xogħol, wans li jiena qed ngħix tajjeb u qed indor l-orku. U ma tibqax issemmi li sejjer tajjeb u ma tirid affarijiet oħra. L-introjtu tal-pajjiż illum, jiġifieri l-gvern li daħħal huwa sostenibbli fit-tul anke b'dawn il-mekkaniżmi ħajbqgħu dawn il-mekkaniżmi biss. Mhux biss imbagħad il-flus imma kif qed ngħidu l-arja nadifa, l-ispazji miftuħa. L-rapport fl-NRP ma jgħidilniex li għamilna xi avvanzi kbar biex inkunu qedna kollox. Għalkemm naqasna minħabba li ġejja l-impjant tal-gass. Imma karozzi jiżdietu, is-CO2 fl-arja tidħol. Joħroġ, ġifieri l-NRP, il-Ministru jista' jgħidilna għax fuq l-impjiegi morna għamilna affarijiet tajjeb, fuq il-pensjonijiet qed nieħdu xi ftit dan. Irid inħarsu li affarijiet oħrajn u nraw li kunu qegħdin hemmhekk ukoll għaliex kif qed ngħidu mhux biss l-ekonomija sejra tajjeb wara n-nies qed isibu iktar flus f'idejhom. Però d-dimands tan-nies se jdew jinbidlu xi ftit u fosthom se jkunu iktar il-leġer li jkolli dan l-ispazju tammur fi ġnien, tammur f'park. Nizel fil-bahar, per eżempju. Għax qed jinbidlu, għax in-nies li kienet qed titlob in-nies qed tiġi sodisfatta. Llum mhux il-problema tal-qatt, illum il-qatt hija 2800. Allura mela mbagħad jiena l-eżiġenzi tiegħi ħaj jinbidlu, ħanibda nara affarijiet oħra. Naħseb ħadd ma konċet nimxi, kieku ma konċet immur għax-xogħol, ma konċ ingergellaw it-traffik li qed immur għax-xogħol. Qed ikun hemm il-kwistjoni tat-traffik. Tal-qalbi. L-nies ikollhom ħafna iktar flus fil-but u jaffordjaw iktar imorru jaraw affarijiet tal-kultura, affarijiet imorru job park. Sport. Tamar ikun għaw, ġifiri għax inti. Bil-bini, bil-high rise buildings, eccetera, eccetera, li kabru l-ekonomija għax huma proġetti u dan narawa u naqblu maħħa. Ma xet inaqqas? Xinu l-opportunity cost ta' kull ekonomist li għedinna? Ħanu għafkom f'tax nasab għatand il-Filip Fenek fuq il-linja. Ma ridniex ninsew, għax nasab għawek kienu ninsew. L-aħħar kummenti tiegħek, Filip, bdejna nsemmu wkoll, qabel ukoll indaħal il-Ministru, bdejna nsemmu wkoll hawn madwar 33,000 barrani jaħdem Malti. Però huwa possibbli li ma jkollniex dawn il-barranin għax naħseb mhux possibbli jiena ġifieri laqas kull ma baqa 2,800 li huma qiegħda, ġifieri dawk it-2,800. Ma jkollokx il-barranin mhix hija li aħna nħarġu għal skills aktar għolja biex meta l-ekonomija tikber u l-ġobs qegħdin inħolqu jkunu jistgħu jikkompetu aħjar il-Maltin. U dan ovvjament jirrifletti mit-taħriġ mis-sistema edukattiv u li nkunu preparati li nanticipaw dak li ġej f'Malta ħalli nippreparaw għalihom u neħdu l-opportunitajiet aħna qabel jaħdu l-barrani. Però li tgħid ma jkollokx barranin mhux possibbli. U biss ġew investiment hija fejn ma jiġux. Li dawn huma problemi relatati mas-suċċess fl-ekonomija. Ġifri jien nippreferi dal-problemi qed tifhimni. Minuta nippreferi jiena jgħidu li dal-pajjiż huwa pajjiż li għandu problema ta' immigrazzjoni, kulħadd ġej biex jaħdemgħu, milli pajjiż li għandu problema allura qed ikun nistgħu jemigraw qabel aħna jkollna magħrufi. Illum il-ġurnata hija bil-kontra. Illum il-ġurnata mhux tal-qed nipproduċu xogħol għal Maltin, tal-li l-barranin tarhom Spanja Taljani għandhom il-problemi l-Ewropa u ġew ġifieri jien nippreferi Ramona, jien nippreferi dat tip ta' problemi milli problema milli t-tifel tiegħi ma jafx fejn se jmur jaħdem. Ħanieħu l-aħħar kumment ta' Filip Fenek. Filip, minn dak li osservaj. Ramona, hemm rigward impjegati fit-turizmu hija pożittiva ħafna fuq l-ITS l-expansion li hemm għax qed inħarsu lejn il-futur. Mhux kellha jgħid ikollna aktar Maltin jidħlu fl-industrija. Għax mi jissigriet illi l-iskola mhijiex qed tipproduċi biżejjed għad-domanda li hemm. Però x'taq ngħid problema oħra illi is-settur privat ma ma taf hemm investimenti għaddejn u investi kullum kien. Issa, il-gvern mhuwiex qed ilaħħaq f'dik li hija infrastruttura mas-settur privat, għax is-settur privat tela jiġri bħal ma ngħidu, ġifieri hemmhekk l-appell tagħna huwa illi fejn tidħol infrastruttura, pereżempju bħalissa bdejna lobby aħna fuq Buġibba pereżempju,
l-istat ta' toroq ta' buġibba kien ilhom ma jinqalgħu ma nafx kemm qed issir fit-taċing qed tifhem u meta tara hemmhekk lukandi u stabilimenti ġodda li jagħmlu investiment bil-fors irid ikollok infrastruttura biex tista'. Buġibba tħalla fl-istat ta' telqa dawk l-akwati għal diversi snin. Grazzi, grazzi, grazzi Filip, il-komplement tal-lejli tajjeb, ministru rrit rispondi. Jina l-lum ħadd iktar gost nisma' milli nitkellem, għaliex nieħu gost da' tip ta' debate illi fil-fatt issal it-tip ta' problemi ġodda li qed jinħolu. Mhux qed nieħu gost bil-problemi, imma it-tip ta' problemi huma differenti. Altru m'għandekx flus biex laqas tmur tieħu l-familja tagħhom għajntu fiha milli issa jekk immorrux Londra jew immorrux Ruma, hija debate differenti. Jew li triq għal għajntu fiha tkun sew. Jiena b'sodisfazzjoni li dak li hemm minnha fih bħala gvern u l-pjan u lavori l-oppożizzjoni qatt m'hemmnet fih, irnexxa, qed jirnexxi. Issa għandna sfidi ġodda. U għanna di l-konfidenza illi laħna kena daqsek enerġija u naslu issa l-pjan il-ġdijt għallin immorru għattini fazi ta' pajis issa modern u li għat jirnexi nirħu kol l-anijiet issa biex nilqaw u nirrimedjaw għal dawn l-sfidi ġodda. U Ramon, tajjeb, nkompli miegħek ministru, tajjeb li tittejt inti il-problema li għandek, li inti trid iżżomm mal-fiskil deficit, etc. Għax inti kieku tajjeb. Jien konna responsabbli. Eżatt, inti kieku tajjeb kieku tista' taqba tinvesti kemm trid. Ma minniex billi żidna d-dejn. Eżatt, ġifieri inti dan għandek, inti on one side għandek mażra monqok biex iżżomm mal-parametri u fil-fatt il-parametri qed juru. Ma li kanna l-komfort dawk ir-rapporti. Eżatt, ir-rapporti mhux qatna milhom mal-ħajt bħala ċertifikati, imma hemm il-komfort li qed jimxu magħna l-mixja. Edin aħna miftuħin magħhom dwar il-weaknesses li kellna u għatanna u għatanna, speċjalment tal-skills huma għadhom sfidi kbar illi aħna indaħlu l-barranin meta hemm oħrajn għax ma jistgħux joħduhom għaliex mhumiex ippreparati għal ħajja u għal dak it-tip ta' sfidi. U qabel li jiżdidu anke l-parteċipazzjoni tan-nisa tiżdied iżjed. Jiġifieri ara kemm żidniha, imma dalura. Jiġifieri qed baqa' sfidi, imma issa x'differenza. Għandak il-kuraġġ with hindsight illi li tajt wasal saw. La take off tal-ajruplan l-iktar parti diffiċli għamilha issa għandek tkompli l-vjaġġ biex il-pajjiż ikun jista' jkollu standard of living aħjar. Ħanwaqafkom ftit, aħna ser immorru għall-mument ta' riklami bqgħu magħna din id-diskussjoni interessanti fuq l-ekonomija, fuq l-isfidi tal-ekonomija u l-isfidi tal-pajjiż ser tkompli fit-tieni parti ta' dan il-programm. Mument ta' riklami issa. Joseph Brincat Limited. The company with 85 years of dedication to the hairdressing industry in Malta and Gozo. Supported by the finest professional hair brands in the world. Kreditu b'xejn ma' Red Touch Phone. Kull min jaqleb Red Touch Phone jingħata 10 euro fi kreditu. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn bidel in-numri. Iżżomm li għandek, imma tibda tuża l-linja tagħna. Aktar dettalji meta tiġu żżuruna fuq wieħed mill-ħwienet ta' Red Touch Phone. Keep in touch with Red Touch Phone. Terminu kundizzjonijiet japplikaw. OSS Orthopedic Sleep System. Recliners motorizzati ta' kwalità superjuri, b'żewġ muturi kompluti bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Kumdità assoluta. Saqqijiet matrimonjali ta' kwalità superjuri, aktar lussużi bi prezzijiet fenomenali, kif ukoll bed frames bi prezzijiet li ma jitwemmnux. Ċempel issa fuq 21347122 jew 3 għal Malta, 21561742 għal Għawdex, jew żur is-sit tagħna www.oss.com.mt. U tinsiex, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonna Tommaso. Siete u sed boy!
Are you sleeping in the bed? Perfect comfort straight ahead. OSS. Comfort at its best. Jgħidu li l-irġiel Maltin jitwildu rrabjati. Qed jikdem. L-ġina duni. Għal dente pa. Kull min tkellem bħalek dejjem spiċċa msalla. Inse ssalla bliss. Il-qorti ssib lil-Luċifru Innoċenti jekk iddaħħal fras għal ewwel. Issa saqsuni għaliex minix ċuċ. Jien hawn pa. Jien dejjem hawn. Ieqaf pa! Ieqaf! What's in this bag? Għaliex qed ngħidlek, niftaħha u ma taranex iktar. F'isem tal-missier u tal-iben u tal-ispettur Bonnici, it-Teatru Manuel. Jgħidu li l-irġiel Maltin jitwildu rrabjati. Qed jikdem. L-ġina duni. Għal dente pa. Kull min tkellem bħalek dejjem spiċċa msalla. Inse ssalla bliss. Il-qorti ssib lil-Luċifru Innoċenti jekk iddaħħal fras għal ewwel. Issa saqsuni għaliex minix ċuċ. Jien hawn pa. Jien dejjem hawn. Ieqaf pa. Ieqaf! What's in this bag? Għaliex qed ngħidlek, niftaħha u ma taranex iktar. F'isem tal-missier u tal-iben u tal-ispettur Bonnici, it-Teatru Manuel. Nilqawkom lura magħna u ser naraw issa x'qalu l-ekonomisti ta' pajjiżna dwar ir-rapporti ekonomiċi li semmejna u x'għażlu dwarhom. Ir-rapporti ekonomiċi x'effett għandhom għall-pajjiż. When people shop, before they shop, they watch the news, they speak to their neighbors, they speak to their friends. And when an economy is doing well, that's what we call, from a consumer confidence perspective, a significant positive. When people see other people spending, when people see other people going on vacation, because everyone has a job and because everyone is earning good money and because incomes are growing, what they do is they go out spending. And it's a function of consumer confidence. And the better the consumer confidence, the more people feel good about the economy, the more they spend. L-importanza ta' kif sejra l-ekonomija Maltija. Allura l-ewwel importanza li l-pajjiż huwa l-investituri qed jinvesti lejn pajjiżna. Kemm huwa attrajenti pajjiżna, kemm pajjiżna joffri sigurtà ta' investiment, kemm hemm aċċess għall-finanzi, kemm hu tajjeb l-aċċess għall-finanzi, kemm isib nies li jistgħu jaħdmu, kemm hu tajjeb il-labor force fil-pajjiż u labor skill fil-pajjiż. Fis-sens jiġifieri li anke għal min irid jinvesti f'pajjiżna u irid jirreferi fil-fatt jara x'inhi s-sitwazzjoni makroekonomika f'pajjiżna. Importanti jirreferi dat tip ta' dokumentazzjoni, rapporti tal-IMF, tal-kreditu tal-Aġenziji wkoll, kif ukoll ir-rapport, country report tal-Kummissjoni Ewropea. X'effett għandhom dawn ir-rapporti fuq il-familji. Right now, unemployment in Malta is pretty much the envy of Europe. It's literally the lowest unemployment rate within the EU. Unemployment in Malta is currently 4.9%. That's about half the 9.6% within the EU. When people are working, they're happy. Jekk intendek ekonomija b'saħħitha li hija rikonoxxuta mill-istituzzjonijiet barranin, allura l-investiment fil-pajjiż ħajkber. Jekk ħajkber l-investiment it-kabir ekonomiku ħajbqa' aktar sostenibbli. U dan kollu ħajwassal għal standard of living aħjar fost il-poplu tagħna. Għalfejn għax ħajkun hawn aktar opportunitajiet tax-xogħol, fil-fatt kif irriżulta mir-rapport il-paga reali żdiedet fil-pajjiż
ħajkun hemm aktar opportunitajiet għal dawk iż-żgħażagħ li qegħdin jitlu fid-dinja tax-xogħol għall-professjonisti tagħna għaliex l-opportunitajiet mingħajr tal-investituri barrani qed jiżdied. Għandek il-self-employed tagħna l-middle class tagħna qegħdin ikollhom iktar aċċess għall-investiment fil-pajjiż anke permezz ta' finanzjament aħjar mingħajr tal-bank tagħna. Ir-rapporti semmi pereżempju l-introduzzjoni tal-investment bank fil-pajjiż xi ħaġa illi żgur ħajkun attrajenti għall-self-employed tagħna. U allura bażikament dan it-tkabbir ekonomiku kif qiegħed jiġi spjegat tajjeb dawn ir-rapporti qiegħed verament jasal għand min għandu bżonn. U hija ngħidu wkoll meta wieħed iħares li dan it-tkabbir ta' ma seħħx b'kombinazzjoni, seħħew diversi policies mingħajr tal-gvern, policies biex jiżdiedu l-parteċipazzjoni tal-ħaddiema permezz ta' child care centers pereżempju, it-tnaħħis fit-taxxi. Anka tneħħis fit-taxxi għall-pensjonanti, dawn kollha huma effetti pożittivi li jżidu l-pagarjali fil-pajjiż u tiżidu n-nefqa u tkabbir ekonomiku. Meta wieħed ovvjament jara jifli r-rapport fih innifsu jista' jkun kemm elementi pożittivi u mhux daqstant pożittivi. Imma ċertament importanti li wieħed jara wkoll x'inhi s-sitwazzjoni f'dak li jirsam ma' settur tampigi. Li ovvjament jolqot il-familji familji mod dirett. Kif ukoll is-sitwazzjoni mill-lat ta' inflazzjoni, kif ukoll mill-lat ta' ukoll ta' investimenti prospettivi l-pajjiż ukoll, imma mod biex ngħidlek ġenerali l-andament ġenerali tal-pajjiż. X'wassal għal dawn ir-riżultati? You know, I think there are lots of factors. I think the fact that corporate profits are at record highs. Go, for example, recently came out with corporate earnings. They were very good. They exceeded expectations. The Malta Stock Exchange will soon be coming out with earnings. They are also at record highs. Companies financially are doing well. And again, this translates into good business for everyone. L-investiment barrani kien wieħed mill-iktar fatturi li waslu għat-tkabbir ekonomiku. Rajna l-impatt pożittiv li kellna tkabbir ekonomiku u dan kif il-fatt wassal biex il-gvern idaħħal iktar dak li ndaxa sama taxxa kemm diretta u kemm diretta. Rajna fil-fatt dħul straordinarju mis-settur tal-i-gaming bħala taxxi wkoll. Allora dak hemm biex fil-fatt inaqqas kemm id-deficit u kif ukoll id-dejn nazzjonali. Rajna fil-fatt żied qawwija fil-konsum. X'inhu ma l-isfidi għal pajjiżna? As long as we have government policy that is prudent. For example, 5 years ago when government took office, debt to GDP was somewhere in the vicinity of 70%. Today it's closer to 59%. It's important that when government spends money, they spend money wisely. It's important that when we invest wisely. This year the economy will probably grow at about 3.1%. Last year it grew at about 4.3%, double the EU average. What government needs to do is act responsibly from a fiscal perspective, but they also need to encourage investment. They need to encourage entrepreneurship. The more people feel that they can make money and they can excel, the more they will. Il-reformi strutturali dwi pawaddejjin biex kull barriera nistgħu ngħidu għall-employment jiġu miġġielda aktar, ħalli jkun hemm aktar tkabbir fis-settur tal-employment, speċjalment inclusive growth jgħidulu. It-tisħiħ fis-settur finanzjarju wieħed jitħares x'inhu għaddej fl-Ewropa bħalissa, x'ħaj jiġri bil-Brexit pereżempju, x'ħaj jiġru fl-elezzjonijiet fl-Ewropa u kif dan jista' jimpatta is-settur finanzjarju fil-pajjiż. Minn manda waħda għandek il-fatt li l-popolazzjoni baqgħet tikber u ovvjament tikber ukoll minħabba l-influss ta' persuni minn barra. Dak ovvjament xi mod jew ieħor jiżid il-pejs mill-lat ta' infrastruttura qed naraw fil-fatt fil-każ ta' trasport. Jiġifieri numru ta' diffikultajiet, konġestjoni ta' traffiku wkoll. Dak ġej mill-fatt li għandna ekonomija li qed tikber, imma wkoll popolazzjoni qed tikber ukoll. Ministru ħandur fuqek, hemmhekk issemmew bl-analisi li taw dawk it-tliet ekonomisti, issemmew l-i-gaming u s-servizzi finanzjarji, financial services.
dawn huma sostenibbli però li jibqgħu f'pajjiżna li jibqgħu jikbru b'din ir-rata għax xi kultant tingħata l-impressjoni li we are treading on delicate ground le fejn jidħlu dawn iż-żewġ setturi li huma daqshekk importanti għall-ekonomija tagħna u anki tingħata l-impressjoni li jekk xi ħaġa jmur ħażin f'dawn is-setturi hemmhekk ħan irrukkaw ħajkollna problemi. Din li jista' settur imur għall-għar jista' jkun f'kull pajjiż, f'kull settur u m'għandek l-ebda garanzija, ġifieri it-turizmu jista' jaqla' daqqa, s-servizzi jista' jaqla' daqqa, l-manifattura tista' daqla, imma inti x'tagħmel, ġifieri jiena nista' qed ngħid imma Mara li tisma' dak bil-kanser, li ħorġra lu hekk, issa li u ma mhux norqod bil-lejl newden illi għal ħares qatt għadha jinqala li xi ħaġa. Qed niddiversifikaw l-ekonomija. L-importanti huwa ekku, l-importanti huma tnejn, illi tara li kollok investiment qawwi għax dak huwa t-kabbir tal-futur. U dak mhux aħna qed ngħiduh imma qed jgħiduh ukoll l-Aġenzija il-Fond Monetarju Internazzjonali, il-Kommissjoni, huwa konvinti minn dan l-investiment li għaddej għandna sostenibilità. U għandek id-diversifikazzjoni li inti dejjem, pereżempju, issa qed nitkellmu fuq il-fintech, issa qed nisimgħu fuq Huawei li ġejjin. Jiġifieri hemm l-interess illi d-diversification sa tkompli. Dak huwa il-mod kif inti sserraħ moħħok, inti qatt ma tista' tkun bil-garanzija li għadha mhux se jiġri xejn, qatt. Ir-riski dejjem qegħdin hemmhekk, il-banek għandhom ir-riski. Imma inti dewlet it-tara li għandek huwa fis-sot. Però tant aħna konna dejjem mixin isna bebbuxu, illissa x'qegħdin intiru ftit, sibna ġwienaħ, isna qegħdin nibżaw, illi issa ma jekk titla' fil-għoli x'jiġri jekk xi ħadd jaqtalek ġew inħajk u taqa'. Ifhem, dik hija psikoloġija forsi għax għadna ma drajniex. Imma pajjiżi oħra avvanzati, il-Ġermanja, Lussemburgu, meta tmur f'pajjiżi avvanzati, tara li jkunu għandejjin bidħul qawwi u b'ritmu qawwi. Għaliex li aħna? Ġifieri ma nistax nifhem għaliex issa, għax daqra qed inħossuna dana, daqra qed inħossu għandha insecurity illi sanqumu għadha u disa tispiċċa. Fil-fatt ir-rapporti, Ministru, ir-rapporti jindikaw lek ukoll u jsemmu għadi illi l-ekonomija bħalissek tibqa' sejrek jiġifieri. Jekk inti kollok policies bħalissa x'inhu għaddej, kollok policies ta' disċiplina assoluta fiskali. Ġifiri il-gvern miexi b'disċiplina tajjeb, ikollok policies b'aġenda ta' pro business, ħanajdwa kif inhi, u fl-istess ħin b'enfasi ta' ħajnuna soċjali. Ġifiri r-rapporti jgħidulek li jekk daw id-deċiżjonijiet jibqgħu jittieħdu dik id-direzzjonijiet l-est il-pajjiż. Altru għaw il-flus għax qiegħed tiddejjen u tixxala u qisu għadha ma jiġix. U għaltru qed taħdem u xogħol qiegħed ikollok esportazzjoni, turizmu, ġifieri li huwa reali. L-importanti li l-flus li għaw huma bbekkjati minn l-ekonomija reali. Investu ħafna fil-edukazzjoni kwet ħares li l-MKAS pereżempju it-tip ta' korsijiet varji li qegħdin jiżdidu hemmhekk huwa kollu bi preparazzjoni għal diversifikazzjoni li nsemmu l-enfasi fuq ix-xjenzi pereżempju. Reċentament żdied ukoll kors tal-printing minħabba. U speċjalment meta nitkellmu fuq il-futur qed nitkellmu fuq innovazzjoni, irridu nikkompetu fil mhux tal-li m'għandniex għalfejn nibżgħu, anzi bil-maqlub għandna ħafna opportunitajiet ejja nkunu bil-aqal li nużawhom u nikkapitalizzaw. Bħal par eżempju, spiċċa żmien se tispiċċa mill-iskola ta' 16-il sena, min ħajjar l lidju ħaġa 16-il sena mhux jixtieqlhom ġid, it-tfal iktar m'għandhomhom fl-iskola iktar aħjar, ħanakkwistaw ħiliet oħrajn, ħanattiraw servizzi u kumpaniji ta' valur miżjud, ħalli imbagħad is-salarju wkoll jitjiebu hemmhekk għax inkun qegħdin nikkompetu f'niex markets li jkollna ċerta saħħa paragunat ma' ħadd ieħor. Għan saqsi mistoqsija, ma nafx minn irid jirrispondi. Post-Brexit, post-Trump, elezzjoni oħrajn li sejrin Franza, l-possibilità li titla' Le Pen, kif qed taraw ix-xenarju ekonomiku ta' pajjiżna li jista' jiġi influwenzat? Hemm xi riski ma nafx ta' riċessjoni li minħabba din il-bidla li mbagħad taffettwa lilna? Disruption politika se jkun hemm żgur, ġifieri sew fl-Ewropa, sew fl-Amerika u anke fl-Ingilterra. Aħna x-xurtjati għaliex fis-sens li m'għandniex dak il-problemi, jiġifieri il-gvern
forsi kien hemm ġie kkritikat li ħin kollu jisma fuq is-surveys u jara x'iridu n-nies u jiltaqa' magħhom, imma dak żammu qrib il-poplu li hija importanti. Pajjiżi oħra m'għamlux hekk, jiġifieri inqataw, inqataw bil-kbir u issa qegħdin ibatu konsegwenzi ta' taqlib politiku. Issa dat taqlib f'dak il-pajjiżi ikollhom influenza fuqna, of course. Imma ġifieri aħna nirreaktjaw rridu, ġifieri jekk Trump waqgħat taxxa fuq il-kumpaniji baxxa ħafna, u mbagħad Franza fejn qatt ma kienet għaliha t-taxxa hija sagra, diġà bdiet titkellem li sa twaqgħat taxxa fuq il-kumpaniji, jkollha effett mela ma jkollix effett. Hemm il-pożittiv li hemm pereżempju nistgħu nattiraw kumpaniji lejn pajjiżna le li dak. Sergio, qed tkomment? Dwar tista' jiġri minn eżatt, ma tistax tispekola eżatt, imma pereżempju ċerti affarijiet fejn s'għandna l-elezzjoni Franċiża, għandna l-elezzjoni fl-Olanda li tista' timpinġi wkoll fuq il-kwistjoni li tolqotna għaliex qed nippuxjawha tal-immigrazzjoni. Jekk jitla' Wilders pereżempju ma nafux ma nistgħux ma nafux se jiġri. Imbagħad hemm Le Pen, dawn huma affarijiet taf x'nhar jiżgur li l-istħarriġ tal-opinjoni pubblika ġo l-Istati Uniti mar żmerċa mhux ħankun jien li nispekula b'dawn l-affarijiet hawnhekk. Biss iktar minn xejn, l-iktar li nixtaq nitkellem huwa dwar il-fatt li aħna bħala Maltin qed nitkellmu fuq suċċessi ekonomiċi, rapporti tajbin, jiena nittama dejjem li fil-mument ta' Baħar b'Nazzi, u il-flus fl-idejn, anka l-amministrazzjoni ċentrali tieħu wkoll in konsiderazzjoni ċertu deċiżjonijiet politiċi hekk li għandna bżonnhom għas-sostenibilità ta' diversi setturi. Pereżempju, jekk ngħidu l-indafa fit-toroq, l-iskart li narmu. Dawn affarijiet li dejjem ikunu fuq il-back burner, li diffiċli biex tagħmel ċerti miżuri li hekk il-poplu jiflaħ ħallas. Għanna nagħmluhom issa ħalli nilqgħulhom għax nifilħu nħallsu qed ngħidlek għaliex meta tieħu deċiżjoni politika għal dak li għandek bżonn, mhux dejjem issa ġenerazzjoni dażarda ngħidu, jiġifieri dawna t-tip ta' policies li l-leġiżlatura għandu jieħu. Jew miżuri li jkunu naqreb sin, imma jekk il-poplu qed iħallas tajjeb għandu biex jgħix, hekk għandna l-ekonomija u r-rapporti tajbin. Għandna nagħmluhom m'għandix dubju li l-Ministru tal-Finanzi jkollu ħafna minn dawn it-tipi ta' talbiet. Mhux dejjem ikun jista' joħodhom. Però f'ekonomija globalizzata aħna inti semmejt tal-printing. Aħna kellna kwistjoni tiġi infurmat bħala ġewwa gażjoni inni ngħid kaċċaw tliet mitruħ. Ħdimna ġiet kumpanija ġdida li ħad impjega mal 500 ruħ. F'daqgħa waħda l-kumpanija l-oħra dan ruħ qalet isma' mhux se nitlaq ħankomplu. Mela ġejna fi problema li ma kenniex biżejjed ħaddiema. Iffaxxejna problema oħra f'kumpanija tal-farmaceutika li jiġri ekonomija globalizzata kollox jaffettwak. Imma inti tibqa' taħdem, tiddiversifika u toħloq opportunitajiet ġodda biex kemm iż-żgħażagħ il-kwalifikati, il-professjonisti, dawk li għandhom inqas ħiliet jsibu xogħol fejn jaħdmu, però tittejnhom li jiksbu dawk il-ħiliet u l-abilitajiet biex jimlew dawk il-vakanzi li toħloq l-ekonomija. Baqa' li ftit minuti ftit ħafna u nixtieq fil-qasir u xtaqt li kien hemm iktar ħin, però kien hemm diskussjoni interessanti u nagħlaq bil-Ministru. Standard and Poor's fir-rapport tagħha qalet li jekk nibdlu d-direzzjoni fuq l-enerġija, ifisser li nkunu qed nipoġġu f'riskju l-Enna Malta li qed tirkupra u nipoġġu f'riskju wkoll it-tariffi tad-dawl u l-ilma. Nafu li hemm commitments differenti minnaħa tal-oppożizzjoni anke qattieħ tal-kuntratt li ġara. X'inhi l-opinjoni tagħkom? Ħanagħmel round ħafif ġew. Naħseb biex diskussjoni iktar din, naħseb din hija diskussjoni li spiċċat. Naħseb il-policies qegħdin hemmhekk mixin. Naħseb li xejn mhu ħajbiddel ir-rotta li qbadna fejn tidħol l-enerġija. L-opinjoni tiegħi ma rridu nħarsu li affarijiet ġodda biex inkomplu nsaħħu l-istabilità pjuttost fejn l-drittijiet ċivili għandna nkomplu nsaħħhom għal naqsu diskriminazzjoni, iktar politika integrata, ekonomika, soċjali u ambjentali bil-focus tal-well-being u mod partikolari it-tisħiħ tal-komunitajiet tagħna. Hemm ħafna enerġija, ħafna innovazzjoni hemmhekk, naħseb irridu nirreleasjaw dik l-enerġija biex in-nies jiġu aktar empowered, jieħdu kontroll aktar tal-ambjenti fejn hum qegħdin jgħixu. Għana dejjem tkellimna li naqblu ma' kull inkwa traħis, però minn arma nipperrekollaw l-istabilità tal-Enemalta.
ovvjament, dejjem għadni u nibqgħu nsostnuha. Però meta għaw dal-ottimizmu, meta għaw dal-suċċess, meta għaw dal-pożittività fil-pajjiż, naħseb huwa żmien opportun biex induru madwarna u dawk l-affarijiet li qed idejqu n-nies, infrastruttura, traffiku, ambjent, ħaħen, issa huwa l-waqt li verament naħdmu flimkien biex daw il-policies, nwaqtu policies u nimplementawhom. Biex finalment naraw is-soċjetà Maltija holistikament tgħix ħajja aħjar. Sergio, politika tal-enerġija min meta jorħsu l-kontijiet kollox sabiħ. Jalla ikonna politika tal-ilma pereżempju l-istess mhux nibqgħu ntellgħu mill-borħos huma jieħdu azzjoni qatt dawn huma affarijiet li hemm bżonn li nittakilhom f'ħin li nistgħu. Qed tgħid Ramuna fuq l-Enemalta dan l-Enemalta kellha 150 miljun dejn. Ġifri da kien hemm riskju l-Enemalta li mhux biss taqaj, imma kien hemm riskju li twaqa' bank maġġuri magħha, twaqgħu magħha. Dan illum il-ġurnata din l-isfida mhux tal-li telqet, tal-li qed ħares il-quddiem biex tagħmel iqlih. Tagħmel sens li tirreġa' tirriversja lura, nsaqsel ilek. Ministru, ġew Ġerad qal id-diskussjoni spiċċat, ma tantx spiċċat jiena mill-Parlament. Naħseb illi iktar ma tibda taqrob l-elezzjoni dak li kull irid jara jarġa' jara dik il-roadmap post step by step. Eżattament ġara x'iex għamel dal-gvern u tibda tara waħda wara l-oħra wara l-oħra wara l-oħra li wassal għal fejn wassal. Dik hija importanti ħafna, jiġifieri mhux kemm twiegħed imma li timplementa. Jiena nara wkoll però minnaħa l-oħra hemm periklu illi mbagħad l-aspettattiva tant iżdied illi wieħed jistenna li jistgħu jiġu l-affarijiet qisu manna mill-arja. Ma ġietx mill-arja, jiġifieri sar mix-xogħol ieħbes, sar billi ħadna d-deċiżjonijiet u sar billi n-nies jaħdmu. Ġifieri bla xogħol ma jkollokx dawk il-fejjiż kollha. Għax biddiltu d-direzzjoni jew għax komplejtu tibnu fuq it-tajjeb li kien hemm qabel? It-tnejn, it-tnejn dejjem għadna. Il-tajjeb sa nibnu fuqu imma d-direzzjoni nbniet, speċjalment f'dak li huma deċiżjonijiet. Però għal-futur, jekk issa jisimgħu minn iwiet u jagħmel wedijiet kbar, irid jara li min sa jagħmilhom lest li implementhom. Għaliex dik il-biża' tiegħi u għatta fil-pubbliku. Però minn naħa l-oħra u di tal-aħħar, intom kontu għamiltu weda kbira li kienet it-traħis tal-kontijiet b'25%. Kienet ippreparata. Dak iż-żmien kienu qalulkom li kienet gimmick tal-Millennio, Alice in Wonderland u affarijiet oħra. Ma jistax ikun imbagħad jiġri l-istess ma mill-oppożizzjoni issa li intom tgħidulhom qed tagħmlu wedi kbar. Le, skont xi jkunu, għalhekk qed ngħid, basta jkunu maħduma. Jiena għadt li jekk min jagħmilhom jaħdimhom u jikkostjhom bħalma għamilna child care centers, ikkostjajnihom. Waħda wara l-oħra kkostjajnihom u fil-fatt ħarġu bil-mod imod ġew implementati b'suċċess. Grazzi Ministru, grazzi Steve McCarthy, Sergio Mallija, Josef Buġeja, kif ukoll ġew Ġerata tal-li kontu magħna. Aħna bdiskussjoni nisperaw li suġġett li xi kultant ikun naqra strat li l-ekonomija u l-finanzi tifmu aħjar u jkun iktar suġġett li intom tifmu u tħossuh ta' kuljum għax wara kollox dik li tfisser l-ekonomija u l-finanzi dak li jħossu l-familji u n-negozji ta' kuljum. Grazzi tal-li kontu magħkom, jiena jekk Alla jrid inkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla, l-kumplament tal-lejli tajjeb.